In-negozjant Marco Gaffarena tilef il-battalja legali biex ikun jista' jinforza l-beħ ta' kwart minn proprjetà fi strada Zecca fil-Belt Valletta, proprjetà li kienet fl-aħbarijiet minħabba skandlu ta' espropjazzjoni. Gaffarena kien xtara l-proprjetà għal prezz baxx bil-Gvern Laburista minflok itieħ lura b'valur ferm aktar madwar €1,500,000 għal parti minn din il-binja fil-kapitali. Dan l-iskandlu spiċċa wkoll fil-qrati Maltin u s-sena l-oħra ħarġet ordni biex it-trasferiment jiġi kkanċellat u revokat. Wara din id-deċiżjoni Gaffarena kien fetaħ kawża ċivili kontra l-familja Ċefaj bħala sidien ma' ħaddieħor ta' parti mill-proprjetà fejn talab li tiġi onorata l-weda tal-beħ li kienet ġiet iffirmata. Waqt il-proċeduri, l-avukati li deru għal-familja Ċefaj kienu staqsew lil Gaffarena jekk kienx konxju dwar l-espropjazzjoni fil-moment tal-iffirmar fuq il-beħ tal-proprjetà. Huwa kien qal li ma kienx konxju iżda stqar li ma jiftakarx id-dati. Dan il-punt kien wieħed kruċjali biex iddetermina l-każ. Il-primawla tal-qorti ċivili preseduta mill-imħallef Katkuti osservati li l-familja Ċefaj kellhom raġuni valida li jirrifjutaw li jonoraw l-obbligazzjoni taħt il-weda ta' beħ. Dan minħabba li qabel u anke wara l-ftehim prattikament nofs il-proprjetà kienet intlaqtet minn ordni ta' espropjazzjoni mingħajr ma kienu jafu u mingħajr ma kellhom xi tort. Il-qorti għalhekk filwaqt li kkonfermat it-talbiet tal-familja Ċefaj ċaħdet it-talba ta' Marco Gaffarena biex isir il-beħ tal-proprjetà.